Il-8 ta' frar il-Park ta' San Clement f'Ħażabbar ser jinbidel f'attivitajiet u logħob għall-familja kollha. Bilan li tfal u l-adulti jitarmu aktar dwar in-numru tal-emerġenza 112 kif tużah meta u l-importanza li jiġi użat f'emerġenza. Waqt attività organizzata mill-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol ser ikun hemm preżenti l-korpi dixxiplinati li ser jagħmlu attivitajiet li ser jagħmlu b'mod interattiv lil dawk preżenti dwar l-użu ta' dan in-numru. Tkellimna mal-Lieutenant Nicola Bella Glivo mill-Forzi Armati ta' Malta li qaltilna aktar dwar dan il-jum. Aħna bħala l-Forzi Armati se ninaqdu ma' forzi dixxiplinati oħra għada 8 ta' frar ġewwa l-Park ta' San Clement Ħażabbar biex inqajmu kuxjenza u għarfien fuq in-numru 112. Magħna se jkollna wkoll equipment biex intom tkunu tistgħu tifhmu aħjar ix-xogħol tagħna. Preżenti għal dawn l-attivitajiet ser ikun hemm ukoll is-servizzi tas-saħħa li għandhom ir-rwol importanti brabta man-numru tal-emerġenza 112. Inħeġġukom tingħaqdu magħna biex hekk inkomplu flimkien inqajmu iktar kuxjenza u għarfien dwar l-użu tan-numru 112. It-tfal ser jingħatalhom passaporti se jiġi mmarkat wara kull attività li jagħmlu biex fl-aħħar jingħataw ċertifikat. Preżenti ser ikun hemm ukoll l-Aġenzija s-Servizzi Korrettivi bikel mill-forn tal-ħabs. L-attività hija bla ħlas u miftuħa għall pubbliku kollu.